karatteristika ewlenija tal-Unjoni Ewropea hija li tkun qrib iċ-ċittadin. Mill-1973 il-Kummissjoni Ewropea nediet stħarriċ tal-opinjoni pubblika. Stħarriċ magħruf bħala l-Eurobarometer. F'Malta l-Eurobarometru ilu jsir mill-1999. L-Eurobarometru jsir 8 darbit f'sena. Biss wieħed minnhom huwa meqjus bħala standard peress li bejn wieħed u ieħor dejjem isaqsi l-istess set ta' mistoqsijiet. L-standard normalment joħroġ għall-frar. Din is-sena minħabba l-pandemija inħadem b'tali mod li jiġi pubblikat f'April u fost il-mistoqsijiet żdiedu qatt ta' domandi fuq il-COVID-19. Fost l-oħrajn b'mod ġenerali, l-Eurobarometru jsaqsi dwar il-qata ta' dak li jkun bħala ċittadin Ewropew, dwar il-medja li ssegwi l-aktar u jekk għandekx fiduċa fl-istituzzjonijiet Ewropej. Għall-mistoqsijiet iwieġbu kemm l-Istati Membri Ewropej fosthom Malta, kif ukoll pajjiżi applikanti bħall-Albanija u l-Montenegro. Fl-Istati Membri Ewropej iwieġbu għall-Eurobarometru ma' 27,000 persuna. Fil-waqt li f'Malta jgħidu tagħhom 500 ruħ. Biex ikollok sem fl-Eurobarometru ma tapplikax, in-nies jintażlu għall-arrieda. Il-Maltin huma fost l-aktar li jwieġbu. Jidher ukoll li b'mod ġenerali il-Maltin huma t-tieni l-ogħla Ewropej li għandhom fiduċa fl-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea u li l-impressjoni tagħna tal-istituzzjonijiet Ewropej hija ogħla mill-medja Ewropea. U lejla sabiex nitkellmu dwar dan kollu mija jandi żewġ mistiedna għandi Lawrence Zammit li huwa ekonomista ma wkoll l-awtur ta' rapport li dwaru ser inkun qed nitkellmu Elena Grech li hija l-kap ta' rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta u allura għandhom ir-rwol importanti ħafna sabiex jixprunaw il-qudiem il-politika li titfassal anke b'bażi ta' dan ir-rapport. Meta nitkellmu dwar l-Unjoni Ewropea forsi hemm min li jaħseb li ser nitkellmu dwar suġġett diffiċli u li forsi jmulli lin minn dak li jmissu bidejna b'mod tangibli. Iżda meta tħares lejn l-istatistika tirrealizza illi anke l-mistoqsijiet fuq kuntest Ewropew huma simili għal dak illi inħossu aħna l-Maltin. U allura r-risposti tal-mistoqsijiet f'kuntest Ewropew jirrelata ħafna ma' ċirkustanzi li nitkellmu dwarhom f'pajjiżna, dwar realtajiet kontroversi li nitkellmu dwarhom f'pajjiżna. Din l-istatistika illi tagħti għenedu hekk biex nibdew minn x'imkien stampa ċara ta' x'inhu huma għenedu hekk l-akbar sfidi skont l-Ewropej tal-Unjoni Ewropea. Infatti, s-saħħa hija l-akbar concern, l-akbar tħassib bħalissa. 38% qegħdin jinkwetaw dwar dan kollu, dak ifisser s'intendi ovvjament li hawnhekk hawn influenza sħiħa mill-COVID-19. Hemm ukoll is-sitwazzjoni ekonomika, allura din ukoll b'xi mod ieħor tista' tirrelata mal-sitwazzjoni li din ngħixu bħalissa d-diffikultajiet li għaddejjem minnhom bħalissa. Il-finanzi pubbliċi tal-pajjiż u allura d-diffikultajiet li l-pajjiżi għaddejjem minnhom bħalissa. Però mbagħad wara jisu l-tlett sitwazzjonijiet li jirrelataw ma' faxex jew tlet faxex li jirrelataw mal-sitwazzjoni li għandna bħalissa li din ngħixu bħalissa aħna l-Ewropej u d-dinja, mbagħad hemm kwistjonijiet oħra bħal l-ambjent u t-tibdil fil-klima, l-immigrazzjoni li nitkellmu ħafna dwarha f'pajjiżna u l-qatt li forsi mhijiex sitwazzjoni li taffetwa daqstant lill-Maltin, però l-qatt huwa tħassib għall-Ewropej. U minn dawn in-numri jew aħjar minn dawn il-listi li komplu jevolvu aktar fid-dettall aħna għażilna l-aktar sitta illi jimmarkaw jew jikklassifikaw ruhom fil-qudiem hemm oħrajn. U proprju minn hawn issa rridu nibdew niddiskutu u nitkellmu flimkien mal-mistiedna tagħna. Mela, ħanibdew mistoqsija sempliċi ħafna, Elena. Għalfejn dawn in-numri ilhom jinġabru mill-1973? U ma da sant importanti għall-Europa u għal tfassil tal-politika Ewropea? Mela, kifet inti l-ħajja tagħna ta' kuljum, aħna bħala Maltin, aħna parti mill-Unjoni Ewropea, bħalna l-ċittadini ta' 26 pajjiż ieħor u ta' dawk li huma kandidati wkoll li jieħdu sehem f'dawn is-surveys. Huwa importanti għall-Unjoni Ewropea li tkun taf
il-pols ta' ċittadini fejn hija taħabbad, x'inhu huwa l-ħsieb tagħhom, x'inhu huwa l-inkwiet tagħhom dak li għandhom fuq moħħhom. Mir-riżultati ta' dan l-Eurobarometru ta' din is-sena joħroġ ċar ħafna sitwazzjoni li qegħdin ngħixu fiha. Fejn qabel f'Malta, pereżempju, dejjem l-immigrazzjoni kienet tkun l-iktar ħaġa li tinkwita lill-Maltin għandhom fuq moħħhom, illum din id-darba ġiet ir-raba' post biex turi li vera qegħdin mar-realtà ta' żminijiet li qed ngħixu fihom. U mhux Malta biss, manka fil-pajjiżi l-oħra. Ovvjament imbagħad dan u Lawrence jista' jispjega aħjar fuqha di, jekk ikollok xi pajjiż li għandu sitwazzjoni partikolari, ħaj joħorġu figuri li jindikaw li ċ-ċittadini mhumiex kuntenti bil-ħajja tagħhom minħabba sitwazzjoni partikolari li għandhom, jew imħassbin minħabba dik is-sitwazzjoni. X'iġri f'ċirkustanzi bħal dawn, mhux f'kuntest ta' gvern lokali, imma fuq livell Ewropew. L-Unjoni Ewropea ħa nuża l-kelma forsi mhux adattat, imma tindaħal jew tagħti ma nafx l-imbuttatura tagħha fejn ikun hemm tħassib partikolari f'ċertu pajjiżi jew f'grupp ta' pajjiżi? Skont xi tkun iċ-ċirkostanza, x'dan kif nafu tajjeb l-Unjoni Ewropea m'għandix kompetenza fuq is-setturi kollha tal-leġiżlazzjoni tal-pajjiż, imma f'ħafna minnhom li jitqajmu f'dan is-sondaġġ għandha, pereżempju l-fatt li s-saħħa qed tinkwieta ħafna liċ-ċittadini, l-ewwel nett kien hemm għajnuna reċiproka pjuttost qawwija bejn 27 pajjiż ħalli l-ewwel xahar xahrejn ta' meta faqgħet il-pandemija. Imma turi wkoll li ċ-ċittadini jħossu li l-Unjoni Ewropea għandha tieħu ħsieb iktar dan is-settur, bħalissa s-saħħa mhix settur ta' kompetenza tal-Unjoni Ewropea. Dak huwa xi ħaġa li hija f'idejn kull pajjiż membru, però diġà saret proposta mill-istituzzjonijiet li s-saħħa għandha tidħol bħala wieħed waħda mis-suġġetti wieħed mit-temi li fuqha jkun hemm kompetenza Ewropea, għax kif rajna f'dal każ l-għaqda bejn il-pajjiżi għenet biex tinstab soluzzjoni iktar ta' malajr. U allura permezz dan is-sondaġġ l-istituzzjonijiet qed jaraw li ċ-ċittadini jkunu jaqblu magħha kieku jkun hemm iktar kompetenza Ewropea f'dan il-qasam. Lawrence, int analizzajt numru b'numru mill-ħafna li ser kun naraw il-lejla. Kieku jkollok tagħmel analiżi sħiħa ta' dak kollu li ħareġ fl-aħħar rapport? U forsi l-aktar analiżi li għandna nagħtu importanza? Kieku kelli nħares lejn id-dejta kollha li joħroġ bl-iktar mod ċaru l-opinjoni favorevoli li l-Maltin għandhom fuq l-Unjoni Ewropea. Ġifri f'numru ta' mistoqsijiet, il-perċezzjoni, l-attitudni, l-opinjonijiet tal-Maltin lejn l-Unjoni Ewropea hija ikbar mill-medja, jien ngħid ukoll li joħorġu ċerta ċirkostanzi fejn għandhom fiduċa, pereżempju, fl-istituzzjonijiet Ewropej iktar milli għandhom fl-istituzzjonijiet Maltin. Ġifri dan l-argument ta' xettiċiżmu li mhux l-ewwel darba ġieli xi programm bħal dan oħrajn, mhuwiex ħsieb ġenerali jew tal-maġġoranza? Le, ma naħsibx, u tant li ma naħsibx illi l-istħarriġ fil-rapport hemm illi 6% biss, 6%. Għalihom l-Unjoni Ewropea iġġib xi ħaġa negattiva, ġifieri 6% biss. Għandek 50% li qalu xi ħaġa pożittiva u l-kumplament 44% neutrali. Saqsejna mistoqsijiet oħrajn, tip itħossokx ċittadin Ewropew, u again, perċentwali enormi ta' Maltin jgħidu iva. Saqsejna jekk Malta tkun xi aħjar li kieku toħroġ mill-Unjoni Ewropea. 70% jgħidu lek le. Dawn huma kollha ċifri li jindikaw l-opinjoni, l-perċezzjoni favorevoli ferm lejn l-Unjoni Ewropea. Ir-rapport mbagħad joħroġ ukoll naturalment il-Covid, il-Covid jindirizza ixju u daw ir-riżultati huma effettwati, Ħa nagħmlu waqfa qasira riklami, kif niġu lura nitkellmu dwar is-saħħa, il-Covid 19 intendi li tiddomina il-parti sostanzjali fejn tidħol is-saħħa, imma rridu wkoll nitkellmu dwar l-ekonomija li x'dan huwa qed mitħassib primarju tal-Maltin mhux binqas tal-Ewropej.
Lejla din nitkellmu dwar l-Eurobarometru u anka numri li għadhom kemm ġew pubblikati ftit tal-jiem ilu biex anka nifhmu eżattament x'qed jaħseb il-Malti, x'qed jaħsbu l-Ewropej dwar iċ-ċirkustanzi li qegħdin ngħixu bħalissa, dwar realtajiet li nħabtu wiċċna magħhom ta' kuljum. Infatti din l-istatistika ser titkellem jew ser tispjegalna il-ħsibijiet tal-Maltin l-Ewropej fejn jidħlu fejn tidħol is-sitwazzjoni ekonomika ta' pajjiżna. Infatti pruvajna naqsmu l-istatistika ovvjament. Ja pjuttost statistika dettaljata, ma provajna nifmu x'qed jiġri f'pajjiżna. X'qed jiġri f'dawk il-pajjiżi li jinsabu fil-quċċata ta' dawn in-numri u dawk li jinsabu fil-qiegħ ta' din il-faxxa partikolari oħjer din il-mistoqsija partikolari. Infatti, fejn tidħol is-sitwazzjoni ekonomika, l-aktar ottimisti huma dawk li jgħixu fil-Lussemburgu, fiż-Svezja u fid-Danimarka. L-iktar li għandhom tħassib u l-iktar li huma nkwetati huma l-Italjani, l-Ispanjoli u l-Portugiżi. Fil-każ ta' pajjiżna aħna kważi ninsabu fin-nofs jew aħjar f'numru pjuttost pożittivi ftit aktar min-nofs fejn prattikament il-Maltin jaħsbu li s-sitwazzjoni ekonomika ta' pajjiżna hija waħda tajba u allura kważi hemmhekk għandna ftit inqas minn 60%. Dawk li jaħsbu li hija ħażina n-numri huma ferm inqas minn dawk li jaħsbu li hija waħda tajba, dawk li mbagħad jitkellmu f'numri pjuttost żgħar allura li ma jafux m'għandhomx opinjoni relativament huma pjuttost żgħar. Però hawnhekk irridu ninnotaw li meta mqabli mal-medja Ewropea, il-Maltin jaħsbu li s-sitwazzjoni ekonomika ta' pajjiżna hija waħda tajba ferm aktar mill-perċessjoni medja ta' l-Ewropej. Jekk nimxu għal paġna li jmiss xidillek mis-sitwazzjoni marbuta mal-impjieg fejn f'pajjiżna il-maġġoranza tal-Maltin jaħsbu li għandna impjiegi diċendi, sitwazzjoni hija tajba, allura 55% illi jaħsbu li għandna sitwazzjoni tajba, meta tara il-medja Ewropea hija kważi n-nofs ta' l-opinjoni tal-Maltin fej qed nitkellmu opinjoni pożittiva. Fej dawk li jaħsbu li hija ħażina f'pajjiżna huma biss 33% li jaħsbu li s-sitwazzjoni hija waħda ħażina u mbagħad allura il-medja Ewropea hija ta' 70%. Naraw hawnhekk id-differenza totali l-mod ta' kif naħsbu dwar l-impjiegi aħna l-Maltin mal-komplement ta' l-Ewropej. Fil-paġna li jmiss nitkellmu dwar il-futur tal-ekonomija. X'naħsbu miċ-ċirkustanzi li għaddejjin bħalissa dan it-tewdin dal-inkwiet li għandna fuq moħħna. X'inhi l-opinjoni tagħna għall-Maltin? Ħafna minna naħsbu li ser titjieb. Għandek 40% tagħna għall-Maltin jaħsbu li ser titjieb. Għad kontru tas-sitwazzjoni fl-Ewropa fejn 29% jaħsbu li biss jaħsbu li ser titjieb l-ekonomija. Dawk li jaħsbu li ser tibqa' l-istess, il-Maltin huma 27% l-Maltin jaħsbu li s-sitwazzjoni ser tibqa' l-istess, l-Ewropej mbagħad huma anqas ottimisti f'ċirkustanza aktar u jisam fatti jaħsbu 29% jaħsbu li ser tibqa' l-istess, il-Maltin 21% tagħna jaħsbu li s-sitwazzjoni minn kif qiegħda bħalissa ser tmur qar milli tinsab bħalissa. L-impatt ekonomiku allura l-COVID-19 minn hawn il hemm din dawn huma numri li rrelataw anke ma' numri preċedenti, il-konsegwenzi serji fuq l-ekonomija it-ħassib huwa evidenti jidher b'mod ċar li l-Maltin huma mħassba ħafna dwar l-impatt fuq l-ekonomija ta' pajjiżna li allura jorbot mal-COVID-19 l-irkupru tal-ekonomija, infatti hemm 54% tal-Maltin, il-maġġoranza tal-Maltin jaħsbu li qabel l-2023 musser ikorna irkupru ekonomiku. U mbagħad għandek il-Maltin nofs il-Maltin qed jaħsbu jew jemnu li l-pandemija ser tħalli konsegwenzi serji fuq l-ekonomija jgħidu hekk jew fuq il-but tagħna l-koll, fuq il-but b'mod individwali. Minnaħa l-oħra mbagħad ukoll din l-istatistika titkellem ukoll dwar l-irkupru u allura l-investiment li qed isir mill-Unjoni Ewropea f'dan il-pakkett imsejjaħ Next Generation EU, illi dan hu pakkett illi hemm biljuni fih, hemm ammonti eżorbitanti ta' flus li se jkun qed jitqasmu mal-pajjiżi Ewropej, u infatti jidher li l-Maltin fil-maġġoranza tagħna naħsbu illi dan huwa pakkett pjuttost effettiv. Maħna hemm l-Irlandiżi kif ukoll il-Kroati fil-qiegħnet ta' dan il-pakkett jaħsbu dwar dan il-pakkett hemm il-Finlandiżi, il-Franċiżi kif ukoll il-ċittadini tal-Latvja. Dik biex intukom stampa ta' x'naħsbu l-Maltin
dwar l-ekonomija, x'jaħsbu l-Ewropej dwar l-ekonomija għabbażi ta' ċirkustanza li qegħdin ngħixu bħalissa. E nitkellmu u naraw ukoll allura issa mill-att ekonomiku anka ta' persuni li huma mitħla ta' l-ekonomija u anka ta' sem f'dan l-irwol. U magħna għandna l-Stefani Vella b'mod virtwali illi nixtiequ nitkellmu magħha f'dan ir-rigward. L-għanet il-lejla tajba, Stefani. Il-lejla tajb lilkom, semmilkom. Stefani, mistoqsija sempliċi ħafna minn numri li rajna u anka dak li nsimgħu fl-aħbarijiet u dak li ġimħabbar fix-xhur riċenti. Taħseb illi l-irkupru ekonomiku għabbażi tal-investiment li tisir mill-Unjoni Ewropea ser ikun irkupru b'saħħtu li fil-verità jerġa' jwassalna n-normalità f'qasir żmien f'kuntest lokali u f'kuntest Ewropew, x'aħna ma nistgħux ninqaflu għalina x'ser jiġri f'pajjiżna x'id-dipendenzja kbira ħafna mill-Ewropej. Ekku, waħda mill-iktar affarijiet naħseb affaxxinanti kienet f'waħda mill-ewwel slides li jorejt kienet il-differenza li teżisti fl-Ewropa u l-impatt ukoll tal-COVID fuq l-ekonomiji ġenerali fl-Ewropa. Ġifri għandek il-pajjiżi li huma relattivament nordiċi l-effett huma ħafna iktar pożittivi, mentri dawk naħa tal-Mediterran huma ħafna iktar pessimisti. U din tispjega waħda mill-aspetti fundamentali tal-Ewropa li qed hemm differenzi kbar mal-pajjiżi membri tal-Ewropa. U għalhekk il-pakketti bħal Recovery and Resilience Package per eżempju huma importanti ħafna għaliex ikunu qed jgħinu ovvjament partikolarment il-pajjiżi li jkunu għaddejjin minn diffikultajiet iktar serji, speċjalment ta' rigward l-ekonomija, u allura iva huwa pakkett importanti ħafna, nitkellmu totali hemm kważi ma' 700 biljun, jiġri mhijiex ċajta. Huwa tajjeb ħafna li dan l-approach qed ikun coordinated, jiġri qed isir minnaħa tal-Ewropa li jkun hemm coordinated approach across l-Ewropa. U tajjeb ukoll li maħniex ħankunu biss qegħdin nindirizzaw il-problemi immedjati li ġew minħabba il-COVID, imma din inħarsu ukoll iktar li lin, ġifiri ovvjament dak l-istimulu li huwa short term ħalli nerġgħu nirpiljaw l-ekonomiji, però importanti ħafna li qed isir ukoll ħsieb li qed ħares iktar il-qudiem u hemm ħafna enfasi fuq pereżempju s-sostenibilità tal-ekonomija, sostenibilità tal-ambjent, per eżempju, l-element tal-ambjent minn aspett ta' greening the economy ukoll, fuq aspett ta' digitalization, jiġifieri iva, dawn huma ovvjament kollha affarijiet importanti. Ħaġa naħseb tajjeb ukoll li ngħidu li palmet fl-ewwel chart li kien hemm ir-raġuni, waħda mir-raġunijiet għalfejn kien hemm dawk id-differenzi bejn il-pajjiżi hi kieku kelli naqsamhom, jiġifieri ngħid hemm tliet elementi għalfejn hemm dawk id-differenzi. Waħda minnhom hi li l-istruttura tal-ekonomiji tagħhom huwa differenti, jiġifieri dawk li huma bħal Sweden u Denmark, per eżempju, Luxembourg, is-setturi tal-ekonomija tagħhom fejn l-ekonomija l-iktar li tiddependi huma setturi li ma ġewx affettwati relattivament bil-COVID. Jiġifieri għandek il-settur finanzjarju, għandek diversi setturi oħrajn, pharmaceuticals per eżempju, produzzjoni ta' ikel per eżempju, li relattivament ma ġewx affettwati. U allura l-ekonomija baqgħet relattivament għaddejja. Ovvjament, ċirkustanzi differenti f'pajjiżi oħrajn jien naf bħal l-Italja, Spanja kif sajna. Ekku, ovvjament jiddependu ktar fuq it-turizmu bħalma niddependu aħna. Tajjeb. Grazzi ħafna tal-kontribut tiegħek. Ftit tal-ħin imma naħseb li kienet analiżi pjuttost importanti. Ejna toħars għalejn aktar numri sakemm issa nissoktaw bid-diskussjoni tagħna. Qed nitkellmu dwar l-ekonomija ma nistgħux ma nitkellmux ukoll dwar il-COVID-19 u allura elementi marbuta mas-saħħa. Il-mod ta' kif l-Unjoni Ewropea affrontat il-pandemija. Ninnutaw li l-Maltin huma pjuttost ottimisti dwar din il-realtà, il-mod ta' kif l-Unjoni Ewropea b'mod sieħ indirizzat il-pandemija, mbagħad għandek pajjiżi oħrajn bħal Litwanja, l-Portugal, id-Danimarka li huma l-aktar li jaħsbu
jew għandhom opinjoni li l-Ewropa indirizzat dan kollu b'mod tajjeb. Il-Gregi, il-Franċiżi u f'dan il-każ hawnhekk il-Ġermaniżi l-aktar illi huma mħassba dwar il-mod kif l-Unjoni Ewropea indirizzat il-pandemija. Il-prioritajiet x'għandhom ikunu x'jaħsbu l-Ewropej u l-Maltin l-aċċess effettiv għall-vaċċin, jiġri hemm ammont sostanzjali ta' nies li qegħdin jistennew il-vaċċin. L-istrateġija tal kif ser tkun indirizzata jekk ikonna pandemija oħra fil-futur jalla li ma jkunx il-każ imma f'dan il-każ issa hawnhekk beda ġejdan itħassib ukoll u anke il-politika Ewropea fejn tidħol is-saħħa b'mod sieħ il-kumplament imbagħad jirrelataw pjuttost ma sitwazzjonijiet marbuta mal l-infurzar tal-frontieri allura l-immigrazzjoni kif qed jiġu mejjuna in-negozji u anke l-irkupru ekonomiku. Però l-interessanti hu li hawnhekk it-tielet l-aktar suġġeriment parir ħsieb huwa l-politika Ewropea s-saħħa hawnhekk qed nitkellmu fuq xi ħaġa konġunta mhux aktar pajjiż jaħseb għalih innifsu. Finalment ser naraw ukoll x'inhu mal-femijiet dwar il-vaċċin, hemm ammont sostanzjali li qegħdin jaħsbu li l-proċess huwa maġġel wisq biex ikun sigur, inkluż il-Maltin 56%, li l-vaċċin jaf ikollu effett fit-tul, anke l-Maltin għandhom tħassib dwar dan kollu 65% minkejja li lokalment qegħdin naraw rispons pjuttost pożittiv għal-vaċċin għas-seħħa biex il-Maltin jieħdu il-vaċċin. X'naħsbu wkoll dwar il-vaċċin li allura huwa soluzzjoni biex nelbu il-pandemija fil-maġġoranza tagħna l-Maltin jekk naħsbu għalkemm inqas mill-medja Ewropea u anke biex ikonna qegħdin ngħidu hekk aċċess għall-vaċċin is-sem anke tal-Unjoni Ewropea jidher ukoll li aħna l-Maltin naħsbu li l-Unjoni Ewropea kienet strumentali għall-aċċess tal-vaċċin f'pajjiżna u għaw u koll għenedu għek tħassib għal min ma jistax jifem għal fejn ma jriċ jitlaqqam. U f'pajjiżna minn kiela edha maħarġiċ statistika ma għanna faċex ta' etajiet li għandhom tħassib partikolari fejn jitħol għenedu għek il-rezistenza sabiex jitlaqmu. Pero dak huwa suġġett li nilħu u koll nitkellmu dwaru. E nitkellmu dwar is-saħħa. Realtà marbuta ma' s-saħħa u l-motta kif l-Unjoni Ewropea indirizzat il-vaċċin, il-qassim tal-vaċċin, però wkoll il-pandemija nifisha. Elena, kif nistgħu nħarsu lejn din ir-realtà fejn issa għandna l-Ewropej li jippruvaw jixbdu għenidu ħabel wieħed, però kellna ċirkustanzi u kritika kbira għall-mod ta' kif isu kulħadd beda jinteressaħ minn nifsu, l-ewwel insolvi l-problema tiegħi u mbagħad nara f'ħadd ieħor. U din mhijiex kritika ta' darba, ma kien hemm ċirkustanzi oħra u suġġetti oħrajn fejn nitkellmu dwar tant dwar l-Unjoni Ewropea solidali, però mbagħad ħabbat il-bieb u l-poplu jaħseb li ma għajnuna ma jkunx hemm. Eħe, għandek raġun fil-bidu ta' kif faqet il-pandemija f'Marzu mmorru l-istess sena l-oħra meta laqtet il-kulħadd fil-pajjiżi Ewropej. Isu l-ewwel din kienet toġobni li tqabbilha ma meta qishek titfa' ġebla kbira fil-baħar. Il-ħut jifriża u hekk ġara. Il-pajjiżi membri għamlu dak kollu li mhux suppost tagħmel bħala pajjiż fl-Unjoni Ewropea, għalqu l-frontieri, żammu kull ma kellhom għalihom, ma ħallowx il-provisti jimxu minn pajjiż għal ieħor, ma jridux iċ-ċittadini tagħhom jivvjaġġaw, dak imur kollu kontra il-prinċipji fundamentali tal-Unjoni Ewropea. Ma żliet oħra ma laqqas. Kien hemm għax issa qegħdin fihom dawn l-għażliet, ma laqniex il-frontieri erġajna, ma twaqqafx il-kummerċ bejn pajjiż u ieħor, minflok kulħadd beda jaħżen il-maskli u protective equipment l-affarijiet li għandu bżonn għalih, bejna nixtru kollox f'daqqa u naqsmuhom u jekk pajjiż m'għandux ngħinu l-pajjiż ieħor ma trajna ċirkostanzi fejn pereżempju l-Italja li kellha nuqqas kbir ta' l-Italja kienet milquta b'mod ħażin ħafna fl-ewwel kriżi li laqtitna, meta kellha nuqqas kbir ta' sodod fl-ITU bdew jibgħatu pazjenti f'pajjiżi ġirien Ewropej. Tgħidli ma kieku minn Malta x'nistgħu nagħmlu? Konna nsibu minn jgħina, minn pajjiżi oħra ġraw dawn is-sitwazzjonijiet ukoll mill-Finlandja marru f'pajjiżi oħra meta kien hemm bżonn. Jiġifieri s-solidarjetà Ewropea mbagħad bdiet toħroġ il-fatt li kien hemm il-joint procurement għall-vaċċini u għall-ilbis protettiv. Kieku kull pajjiż beda jaħseb għar-rasu,
Is-suq kien jirbaħ fuq il-pajjiżi għax l-ewwel Malta bid-domanda relattivament żgħira kif ħad ikkompeti fuq prezzijiet ma' pajjiż bħall-Italja li d-domanda tiegħu ħad tkun ħafna ogħla. Il-prezzijiet li ħad tixtri bihom Malta ħajkunu ħafna ogħla minn ta' pajjiż ieħor u jekk bija ogħla lil Malta għax Malta mhux wert tibbiħla. Ma fl-istess waqt ukoll anke kien hemm argumenti għaliex il-Maltin se jirindaqs tant tajjeb. Imma dik kienet ħaġa oħra, dik kienet iktar xi ħaġa riċenti u hemm spjegazzjoni vera loġika għalija li meta bdew joħorġu t-tipi ta' vaċċini, ħadd ma kien jaf li ma' minnhom se jirnexxi l-ewwel, u kull pajjiż ingħata kwota ta' kemm jista' jippledġi jaqisu minn fuq kull vaċċin u Malta x'in-natura naħseb tal-Maltin forsi Lawrence din jafa iktar minna. Da isna aħna l-Maltin kull ma rridu li nistgħu nakkwistgħu nieħduh. Il-Maltin ibbukjajna il-Gvern Malti ovvjament, ibbukja l-allocations tiegħu kollha, mentri pajjiżi oħra m'għamlux hekk. Il-numri huma differenti, ġifri l-ispiża hija differenti wkoll. Imma jekk pereżempju Malta kellha allokazzjoni ta' miljun doża minn ta' ditta waħda, ħadita kollha ma qalitx ħanħu ftit minn di ftit mill-oħra ftit mill-oħra, ħadithom kollha minn jiġi l-ewwel merħba bih. Mbagħad l-oħrajn naraw x'nagħmlu bihom. U għalhekk Malta marret ħafna aħjar minn pajjiżi oħra fit-tilqim. Lawrence, ġieri qum dal-argument li l-Unjoni Ewropea issa tkun serv bully fuq pajjiżi bħalna bħal pajjiżi żgħar. Min dal-list ħarriċ joħroġ dan is-sentiment u mhux biss kwistjonijiet ta' saħħa jista' jkun kwistjoni ekonomiċi, kwistjonijiet politiċi oħrajn. X'inhu eżattament is-sentiment għaliex isu hawnhekk dejjem ikollna daw mixed feelings tista' sejjaħhom jew opinjonijiet varji. Mhux ħa nidħol fil-kwistjoni hekk kiex bully jew le, għax dak hemm argument pjuttost qisha. Jiena li interessanti u nerġa' ngħid il-perċezzjoni pożittiva enormi favur l-Unjoni Ewropea fost il-Maltin. Tanti għolja li ma naħsibx li aħna nħossuna bulid, pero kien hemm domanda partikolari, mistoqsija partikolari, li kienet jekk għandux ikun hemm iktar parteċipazzjoni miċ-ċittadini fid-deċiżjonijiet tal-Unjoni Ewropea. U hemmhekk risposta kienet iva fil-maġġoranza tan-nies. Jiġifieri, jien naħseb illi llum il-ġurnata hekk inħares lejn il-poplu Malti, jiġifieri, għax again, pajjiżi oħra jkollhom storja differenti, baggage differenti. Aħna għandna dil-opinjoni favorevoli, però nemnu illi għandna biżżejjed informazzjoni dwar l-Unjoni Ewropea għax again, iktar minn 50% jgħidu illi huma informati dwar l-Unjoni Ewropea, però rridu nipparteċipaw ukoll, ġifieri ma rridux xi ħadd illi sempliċiment jgħidilna oqgħod bil-qiegħda u titqgħod bil-qiegħda, imma rridu nsemmaw l-opinjoni tagħna. Jien naħseb din hija demokrazija tiżbest imma. Dan il-programm għandna bżonn tlieta bħalu x'wis dettalji. Xtaqt nislet punt malajr qabel nispiċċaw marbut mal-ambjent għaliex pajjiżna l-ambjent sar suġġett pjuttost ngħidu hekk mitkellem u nfatti fejn jidħol l-ambjent nirrealizzaw li pajjiżna qiegħed fost dawk illi anke meta jaħseb x'jaħseb dwar l-ambjent jinteressan aktar x'qed jiġri fuq livell lokali milli fuq livell Ewropew, xe tiġri f'pajjiżna mill-li fuq livell Ewropew. U tħassib hija hemmhekk, infatti qegħdin ma fost l-ogħla li għandna tħassib lokali x'inhu jiġri b'mod ambjentali f'pajjiżna. Issa dan kollu b'mod konklusiv, Elena, kif xi jfisser meta tieħdu f'livell ta' politika Ewropea, jiġri kif nistgħu nindirizzaw dan it-tħassib tal-Malti li għandna fuq l-ambjent mhux biss fuq ngħidu hekk il-politika lokali, d-diskussjoni lokali, ma kif forsi jista' jkun hemm majnuna Ewropea, kif jista' jkun hemm politika Ewropea li tagħmel sens għal pajjiżna. Insomma, dawn il-kwistjonijiet kollha jirrelataw mal-ambjent li nsimgħu minn żmien għall-ieħor. Naħseb fuq minn punto di vista Ewropew hija pożittiva li l-Maltin iħossu li huma daqshekk konxji mis-sitwazzjoni lokali. Forsi naħseb hija waħda mill-elementi li joħorġu bħala fejn ħadna l-iktar benefiċċju mid-dħul tagħna fl-Unjoni Ewropea, illi bis-saħħa tal-Unjoni Ewropea qabel ma tantx konna nagħtu każ l-ambjent, imissa l-Unjoni Ewropea ġabitni iktar konxji mill-ambjent ta' madwarna. Nafu li lokalment hawn ħafna kritika dwar l-overdevelopment, dwar il-fatt li għawis trap fl-arja minħabba l-bini, għawis inkwinament minħabba l-karozzi. Dawn huma kollha issues li fuq livell Ewropew jiġu mitħatta spiss u tieħed azzjoni. Jiena naħseb dik id-dettalji li qed joħorġu f'dik il-mistoqsija huma iktar ta' min jiġbed l-attenzjoni tal-gvern lokali.
Illi tal-Gvern Malti, ovvjament, illi il-Maltin qed iħossuhom inkwetati ħafna bis-sitwazzjoni tal-ambjent. Mela il-Gvern Malti għandu jagħmel xi ħaġa biex iserraħ ras il-Maltin. L-għodda, il-flus, il-finanzjament, ir-regolamenti qegħdin hemm fuq livell Ewropew. Dan il-Recovery Fund li tkellimna fuqu qabel, wieħed mill-prijoritajiet tiegħu huwa l-improvement fis-settur ambjentali. Jiġifieri il-Gvern Malti jrid jiffoka fuq dan il-qasam. Xtaqt kien iktar ħin imma lejn skada, 45 minuta ddew bħall-aħħar taber. Grazzi ħafna li kontu magħna Lawrence, Elena grazzi lilkom li qattu magħna għall-edizzjoni oħra tal-programm Popolin it-tnejn terġgħu tarawna hawnhekk fis-seba' ta' flaxxija.